Pubblikat ir-rapport finali tal-Manival dwar pajjiżna naddu mit-test iżda nibqgħu taħt skrutinju. Hija din il-konklużjoni tal-Manival illi issa ilhom kważi sentej bil-lenti tagħhom fuq l-operat tal-Gvern Malti. Fil-konklużjoni tiegħu il-Manival jgħid b'mod ċar li l-Gvern irid jirrapporta lura fuq il-progress li meħtieġ jitwettaq fejn tidħol il-ġlieda kontra l-ħasil tal-flus u sabiex Malta ma tintużax bħala ċentru għall-iffinanzjar tat-terrorizmu. Bil-Gvern obbligat illi fi żmien sentej jirrapporta x'passi jkun ħa. Il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija laqa l-aħbar li l-Kumitat tal-Manival tal-Kunsill tal-Ewropa approva l-vot li jfisser riżultat pożittiv għal Malta. Din l-aħbar tfisser nifs qawwi għal pajjiżna għas-sidien ta' negozju u l-ħaddiema mod partikolari fuq sma bħas servizzi finanzjari fejn snin ta' ħidma, investiment u impjiegi ta' kwalità kienu medda sforzi l-mod illi bih il-Gvern fl-aħħar 7 snin xejn l-istrutturi u ħalla l-kriminalità finanzjarja tirrenja f'pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista fakkar li din hija kollha inċertezza li ħoloq il-Gvern stess u li waslet biex jitnaffar l-investiment u jintilfu opportunitajiet tajbin ta' impjiegi. L-istqarrija tispjega wkoll minn fejn tlaqna meta l-Gvern kien falla minn dan l-eżami fl-2019 tal-meta fil-passat pajjiżna dejjem kien mar tajjeb f'rapporti simili. L-aħħar riżultat tal-Manival ifisser li sar titjib f'pajjiżna u dan grazzi anki għall-assistenza tal-oppożizzjoni u tas-soċjetà ċivili. Il-Partit Nazzjonalista fakkar li jrid ikun hemm irrieda politika biex l-istituzzjonijiet jitħallew jaħdmu. F'dan il-kuntest l-Oppożizzjoni Nazzjonalista issa tistenna bil-ħarqa riżultat ta' eżami importanti ieħor dak tal-Financial Action Task Force u tesprimi it-tama li anki hawn Malta tirċievi riżultat pożittiv.